It-tmexxija tal-Knisja f'Malta tinsab fi kriżi. Lura fl-2014 dan kien kliem Father Joe Burch, il-qassis politikant li ma jrid l-ebda introduzzjoni f'Malta. Magħruf għall-artikli kontroversjali li jikteb fosthom fuq ġrajiet kurrenti u anke għażmien li serva fit-tmexxija tal-Midja tal-Knisja bħala editur. Kliem li 11-il sena ilu kien attakk dirett li wkoll wasal għar-riżenja ta' Pawlu Cremona li llum Malta Għawdex tawh l-aħħar tislima minn kap tal-Knisja f'Malta. Dakinhar Father Joe Burch qrib ħafna l-establishment nazzjonalista għal li s-sitwazzjoni ta' tmexxija fil-Knisja tinsab qar minn dik li kien fiha l-Partit Nazzjonalista wara l-elezzjoni ġenerali tal-1976. Iżda llum f'eżempju klassiku ta' ipokretiżmu, Father Joe Burch xerret intervista li tal il-Midja Nazzjonalista forsi jipprova jiġbor ġieħu. Dwar dawk l-episodji ta' attakki fuq Monsignor Cremona bħala Arċisqof, fl-aħħar sigħat Father Charles Tabone żvela fuq ix-xandir nazzjonali kif dak l-episodju kien wassal għall-akbar weġa li d-Dumnikan fdat bit-tmexxija tal-Knisja. Ma kienx marit iżda kien għajjin, qal Father Charles Tabone li wkoll żied li dak iż-żmien kien beka ma' Monsignor Cremona għal dak li kienu qed jagħmlulu għal xejn b'xejn inkluż Father Joe Burch. Tal-pressjoni li kienet saret anke minn Father Joe Burch fost oħrajn kellha lan li tpinġil il Cremona bħala mhux denju biex ikun Arċisqof u allura kellu jirriżenja.